Permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea qed isir investiment f'aktar toroq rurali f'pajjiżna. Fl-aħħar jiem sar investiment fit-triq ta' San Niklaw fis-Siġġiewi. Dan l-investiment kien kofinanzjat mill-Awtorità tat-Trasport u l-Unjoni Ewropea u wara li kien sar ftehim mal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi fuq investiment f'din it-triq. Dan il-proġett isegwi investimenti oħra riċenti li saru fis-Siġġiewi fl-aħħar sena, fosthom investiment fit-triq li twassal għal kappella storika ta' Santa Marija ta' Ħalxluq u triq Wied Kosta fis-Siġġiewi. Dawn saru b'investiment bejn il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi u l-Unjoni Ewropea. Din is-sena sar investiment ieħor fl-infrastruttura tas-Siġġiewi. Il-Kunsill Lokali investa fi proġett biex jingħata wiċċ ġdid lil parti mit-triq residenzjali magħrufa bħala Triq Nerik Vassallo u Triq San George Preka. Dan l-investiment sar permezz ta' fondi lokali u investiment mill-Awtorità tat-Trasport. Isegwi investiment sostanzjali li għamel il-Kunsill Lokali fl-aħħar 3 snin minn meta ingħata wiċċ ġdid lil Triq il-Mitħna, Triq id-Dejqa u Triq in-Newba. Sa dan it-tant sar investiment ukoll mill-Awtorità tat-Trasport wara talbiet li anke għamel il-Kunsill Lokali għal wiċċ ġdid fi Triq tal-Absi u Triq ta' Kilpa. Fl-istess waqt kull sena l-Kunsill Lokali jinvesti ammont sostanzjali ta' fondi fil-patching ta' toroq rurali, manutenzjoni ta' toroq u bankini kif ukoll f'tabelli u mirja. B'kollox dan l-investiment fit-toroq tas-Siġġiewi bejn il-Kunsill Lokali, l-Unjoni Ewropea u l-Awtorità għat-Trasport fl-aħħar 3 snin u stmat li sar investiment ta' madwar 2,5 miljuni. Bħalissa l-Kunsill Lokali qiegħed f'diskussjoni mal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma biex hekk kif jitwettaq proġett b'fondi tal-Unjoni Ewropea mill-Korporazzjoni jingħata wiċċ ġdid lil toroq rurali oħra fosthom it-Triq tal-Fawwara, Triq Bur ix-Xewk u Triq tax-Xama. Is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li l-Kunsill Lokali jirsisti biex itejjeb l-infrastruttura tas-Siġġiewi u qiegħed f'komunikazzjoni kontinwa mal-awtoritajiet biex kif diġà seħħ jattira aktar investiment fit-toroq tas-Siġġiewi. Dan fil-waqt li jkompli appella biex il-Kunsilli Lokali jingħataw fondi adekwati sabiex ikunu jistgħu iwettqu aħjar xogħlijiet li jkunu bżonjużi għal manutenzjoni tat-toroq. Is-Sindku qalet ukoll li l-fondi tal-Unjoni Ewropea qed isaħħu l-investiment fl-irħura rurali bil-Kunsilli Lokali tas-Siġġiewi qed jiddiskuti aktar investiment fit-toroq hekk kif jitwettaq proġett mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li wkoll se jsir b'fondi Ewropej.